Il-Cancer Research and Innovation Hub Malta nedit uffiċjalment it-tieni sejħa l-programm ta' riċerka dwar il-kanċer 2025, kollaborazzjoni ma' Xjenza Malta. Din opportunità ta' finanzjamenti miftuħa l-entitajiet akademiċi, pubbliċi u privati. Dan il-programm nazzjonali li se jara l-investiment mill-Gvern ta' €1,000,000 jifforma parti mill-portafol ta' programmi tematiċi li juża fondi amministrati mit-taqsima tar-riċerka u l-innovazzjoni ta' Xjenza Malta. Il-programm huwa allineat mal-istrateġija ta' speċjalizzazzjoni intelligenti dwar is-saħħa u l-benesseri u ECOS, Horizon Europe Beating Cancer Mission, li għandha l-għanni tappoġġja r-riċerka li tista' tikkontribwixxi għat-tnaqqis tal-inċidenza tal-kanċer, it-titjib ta' trattamenti, iż-żieda fir-rati ta' sopravivenza u t-titjib tal-kwalità tal-ħajja tal-pazjenti. Il-Cancer Research and Innovation Hub Malta li twaqqaf taħt il-gwida tas-Segretarjat Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-riċerka u l-innovazzjoni għandu l-għanni jmexxi l qudiem sforzi nazzjonali fir-riċerka u l-innovazzjoni. Il-Segretarju Parlamentari responsabbli Kita Zoppartitanti tkellem dwar l-importanza ta' dan il-programm u s-sostenni qed jingħata lir-riċerka. Għalhekk nafu kemm is-suġġett tal-kanser huwa wieħed sensittiv, huwa wieħed delikat kemm jgħaddu minn dbatijiet dawn in-nies kif ukoll il-familjari tagħhom, għalhekk fil-qasam ta' riċerka u l-innovazzjoni se nkunu qed inżidu il-proġetti f'dan il-qasam tant importanti. Is-sena li għaddiet investejna xejn inqas minn €600,000 għal din is-sena se nkunu qed nivvutaw u ninvestu €1,000,000. Il-Professur Christian Sherry spjega li dan il-programm mhux biss investiment fir-riċerka iżda wkoll fl-innovazzjoni, fil-kollaborazzjoni u t-tama. U il-kol sa tkun qiegħda tiġbed lejha numru ta' proġetti nisperaw sena dit kellna 12 proġett u sena biss ninfinanzjaw 3. Dis-sena għandna fejn nistamlu 7, allura ninfinanzjaw iktar proġetti varji bejn trattamenti ta' kanser, bejn kanser bħala diagnosi, kif ukoll kanser pereżempju minnaħa psikoloġika. Dak huwa lan. Issa nisperaw li konna biżejjed imma żgur se jkollna biżejjed nies kapaċi li jistgħu jeħtlu u jtuna proġetti tajbin ħafna. Biex jingħata aktar tarif dwar il-programm se ssir sessjoni ta' informazzjoni online nhar il-ġimgħa 28 ta' Marzu bejn is-sija u s-7:30 ta' wara nofsinhar. Din is-sessjoni se tagħti ħarsa ġenerali lejn is-sejħa, il-kriterji ta' eligibilità u l-proċess tal-applikazzjoni.